Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. L-odwa tajba lil kulħadd, lilkom u dawk li qegħdin jisimgħuna permezz tar-radio. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. Sejrin niċċelebraw din l-Ewkaristija jiena u intom u jien sejjer nifrija għar-Roħ ċetta mifsud. Illum il-Knisja 17 ta' Jannar tagħmel tifkira ta' wieħed mill-ewwel qaddisejn tal-bidu tal-Knisja u baqa' msemmi huwa Sant Anton Abbati. Dan twieled ara kemm wieħed mill-qaddisejn bikrijin. Dan twieled bejn wieħed ieħor fis-sena 250 wara Kristus waħda din. Wax ngħidulu Abbati. Abbati ġejja mill-kelma Abba. Abba bl-Aramajk tfisser missier. Għaliex ngħidulu missier? Sant Anton Missier, Sant Anton Abbati. Għax dan meta kellu 18-20 sena il-ġenituri tiegħu mietu, kienu baqgħu waħdu, il-loħtu maqfda f'idejn numru ta' xebbiet verġini konsagrati lil u mar jgħix ħajja waħdu dal-Eġittu fid-deżert. U miegħu ingħaqdu numru kbir ta' monaċi. Allura dan Sant Anton sar Abba il-missier ta' dawn il-monaċi kollha. U għalhekk dan il-qaddis kiteb ir-regola imbagħad baqa' jimsemmi u kellu ħafna qawwa ta' talb u ta' ċaħda u ta' għaqda mal-mulej. Nitolbu l-dan il-qaddis Sant Anton Abbati biex bnedmin li jħossu s-sejħa il-vokazzjoni jisegwuha u jimxu warajja. Inti triq li twassalna għand il-missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitina u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, inti tajt il-grazzja lil Sant Anton Abbati li jaqdik fid-deżert b'ħajja ta' qdusija kbira. Għamel li bit-talb tiegħu nitalmu niġħdu lilna nfusna u nħobbu lilek dejjem u fuq kollox. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lil-Lut, Ħuti, ħajkolna mela il-biża li waqt li l-weda li nidħlu fil-mistrieħ tiegħu għadha hemm ma jkunx hemm xi ħadd minnkom li jibqa' lura. Għax aħna wkoll bħalhom irċivejna l-aħbar tajba, imma lilhom ma switilhom xejn il-kelma li semgħu għax meta semewha ma emnux. Aħna li nemmnu nidħlu fil-mistrieħ kif qalu, hekk ħlieft fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Madankollu l-emil ta' Alla kien mitmum fil-ħolqien tad-dinja, kif jingħad x'imkien fl-Iskrittura fis-seba' jum, strieħ Alla fis-seba' jum mix-xogħol kollu tiegħu. Imbagħad hawn jgħid ukoll ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Infittxu mela li nidħlu f'dan il-mistrieħ biex ma jkunx hemm min jaqa' bħalhom fuq l-eżempju tal-ebbusija tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Inxandru l-emejjel ta' Alla. Inxandru l-emejjel ta' Alla. Dak li smajna u tallimna, dak li qalulna mis-sirrijietna, aħna nxandruh lin-nisel ta' warajna, tifħir il-mulej u l-qawwa tiegħu u l-eġubijiet li jagħmel. Inxandru l-emejjel ta' Alla. Jarfuhom ukoll lil-uliedhom biex falla iqedu it-tama tagħhom. Ma jinsewx l-emejjel ta' Alla, iżda jħarsu il-kmandamenti tiegħu. Inxandru l-emejjel ta' Alla.
ma jkunx bħal missirijiethom nies tara sibsa li bxejn ma tisma' li qalbhom kienet bla mistrieħ u ruhom lejn Alla infidila. Inxandru il-kelma ta' Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Profeta kbir qam fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kum qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara xi ġranet Ġesu daħħal Kafarnaw, in-nies semet li kien id-dar u nġabru bosta hekk li ma kienx hemm fejn joqogħdu iżjed anqas quddiem il-bieb u qagħad ixandrilhom il-kelma. U marru ħadulu wieħed mifluġ, merfuħ minn 4 min-nies billi ma setgħux jersqu saħdejh minħabba l-kotra, għalgħu is-saqaf ta' fuqu fetħu toqba niżlu minna l-friex li fuqu kien mill-mindut u meta ra l-fidi tagħhom Ġesu qal lill-mifluġ ibni nubietek maħfura. Mela kien hemm bil-qiegħda xi ħut mill-kittiba u f'qalbhom bdew jgħidu dan kif qiegħed jitkellem hekk, dan qiegħed jidej min jista' jaħfrilhom id-dnubiet ħlief Alla biss. Malli Ġesu intebaħ fih innifsu x'kienu qegħdin jgħidu bejnhom u bejn ruhom qalilhom għalex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom? X'inhu leħfef tgħid lill-mifluġ dnubietek maħfura jew tgħidlu qum aqbad friexek u imxi. Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art qal lill-mifluġ qum aqbad friexek u mmur lejn darek. Dak qam qabad malaj friexu ħareġ il-barra quddiem kulħadd u kulħadd staġeb u bdew ifaħħru lil Alla u jgħidu ħwejjeġ bħal dawn qatt ma rajnihom. Il-kelma tal-mulej kif ħejr lilek Kristu. Grazzi lil min xel id-daw. Għodu bil-qiegħda. Is-silta tal-Vanġelu tallimna u turina kemm Ġesu ħuti Ġesu jieħu ħsieb kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem tal-bniedem. Għax dawn it-tnejn jaħdmu fl-imkien. Ħantikom eżempju ta' dal-għodu stess. Aħna ħassejna l-ispirtu jgħidilna biex niġu hawnhekk nisimgħu l-Qudiesa, nżuru l-Madonna. Ħassejnija dik il-ħaġa l-ispirtu tajjeb tagħna. Imma biex ġejna hawn, għenna l-ġisem kieku għedna għaj ma saqajna ħajqodu d-dar ma jiġu xellaw. Il-ġisem u r-ruħ jaħdmu fl-imkien kemm għat-tajjeb u kemm għal-ħażin. Ma nistgħux nifirduhom, meta jinfirdu hemm il-mewt. Ma jibqax ġisem, jiġi katavru. Issa fil-Vanġelu din il-ħaġa tidher ħafna. Wieħed mifluġ jifisser bla saħħa xejn f'ġismu. Difatti jġibuh fuq sodda, fuq sewwa fuq 4 min-nies, merfuħ minn 4 min-nies. Ippreżentaw il-Ġesu għax kienu jemmnu f'Ġesu, hekk l-fidej. U Ġesu li ben ta' Alla l-ewwel ħaġa li qallu ibni dnubietek maħfura. L-interess ta' Ġesu l-ewwel ir-ruħ li tibqa' għal dejjem.
Ir-ruħ kif smajna fl-ewwel lezzjoni kif qrat sewwa Betty għaw espressjoni nidħlu fil-mistrieħ tiegħu ta' Alla. Ir-ruħ għalhekk aħna wejduha ejduha għalhekk aħna it-talba li ngħidu għall-erbieħ x'ngħidu għatihom u mulej x'iktar il-mistrieħ. Sal-ewwel lezzjoni qegħdin tgħidilna il-mistrieħ u Ġesu dak li jinteressaħ ir-ruħ. Allura dak il-povru bniedem l-ewwel ħaġa l-importanti dik li ma tmut qatt ir-ruħ. Ir-ruħ tmut biss bid-dnubiet. Allura ibni dnubietek maħfura. Ekku Ġesu kemm jagħti każ tar-ruħ tal-bniedem. U msika aħna jekk ma nieħdux ħseb ruħna. Int taf ħadd iktar għalejk. U l-raġel il-mara, u l-mara il-raġel, u l-mara u l-raġel it-tfal, mhux hekk. Int tittieħu ħsieb ir-ruħ minn tiegħek, int. Bħalma għamiltu intom dal-għodu ġejtu hawnhekk. Mela, dnubietek mela Ġesu jieħu ħsieb prinċipalment dak li jibqa' għal dejjem ir-ruħ. Imma Ġesu ħanin. Ġesu li jader. Ġesu li darba ħafna nies qal nitħassarhom. Dan ukoll tħassru. Ħenna għalih ġietu kompassjoni jiet jara ħem bla saħħa qudiemu dendluh mis-saqaf. Għara taħsbu li kien xi saqaf tal-konkret taf dakinhar kienu l-soqfa jien naffen ġara dan il-miraklu naffen preċejs Kafarnaw hemm raħal mikxuf ta' żmien Ġesu. Id-djar ma kienux ikunu għoljin ħafna. Xita ma tagħmilx kienu jagħmlu ftit tafal jinxef bix-xemx u fuq it-tafal kienu jagħmlu free scoop tal-palm ħalli imbagħad neħħew dawk u niżluh. Imbagħad Ġesu għax ħenna għalih. Qallu mela aqbad friġek u mur l-indarek. Ġesu interessaħ ukoll mill-ġisem ta' dan il-mifluġ fejjaq lu ruħu u fejjaq lu ġismu. Ejjew għalhekk hu teleżista il-dan Ġesu tagħna inroddu l ħajr u nimxu dejjem aktar wara it-tagħlim minn tiegħu. Fil-fond ta' qalbna kull wieħed u waħda minna jħoss il-bżonn ta' Alla tal-maħfra tiegħu. Nitolbu lill-Missier li ħabbibna miegħu sabiex il-ministri tal-Knisja u l-insara kollha iżommu ħajja fis-soċjetà li titlef is-sens ta' dnub ir-responsabilità ta' kull wieħed li jagħmlu. Nitolbu sabiex il-popli mifrudin bejnietom isibu mill-ġdid ir-rieda li jiddjalogaw ma' xulxejn. Nitolbu sabiex l-Ewkaristija li niċċelebraw tħabbibna mill-ġdid ma' Alla u bejnietna. Nitolbu għal-murda u dawk li jduru bihom biex huma jarfu jagħmlu din l-opra ta' karità b'imħabba kbira. Nitolbu. U Alla ta' tiba u ħnina ngħidulek grazzi. Int taħfilna permezz ta' ibnek int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem.
tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna tal-Knisja mqaddsa. Ilqamu lej dawn l-offerti li aħna għaddejja tiegħek għedna fuq l-artal imqaddes fit-tifkira ta' Sant Anton Abbati. Għamel li ninħallu mill-irbejt tal-art u nista'new biss bejk bi Kristu Sidina. Il-mulej ma'kom nerfaw lubna l-fuq nidżu ħajr lil-mulej Alla tagħna sewa u skija ta' sew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' Sant Anton Abbati int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li juxandar u tilqa' talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin infaħruk u ntennulek bla qeda Qaddis mulej Alla tal-eżerċit. Ismewwiet l-art mimlija bil-glorja osanna fil-ola imbirek minn ġej fisem il-mulej osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu għalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċ reġa' radd il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu għalilhom ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru, inxandru bil-ferħ. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra soġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakuntana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-qaddejja tiegħek ċetta mifsud. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqaddsa Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, Sant Anton Abbati u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Sant kull ġieħ u glorja
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk magħna u fostna għandna lil Ġesu imqawwijin minn din il-fidi tagħna fih, ejjew ngħidu li għas-talba li għallimna għas-salvazzjoni tagħna missierna. Jitqaddis ismek, tiġi salbnat, ikun li trid int kif is-sema, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, il-minuħa għati għalina la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tijek il-paċi fi żminna, biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jintrid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem, il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Il-ġisem. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħen jien aħna dal-għodu mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nejdu fl-imkien ir-ringrazzjament għal din it-qarbina li għamilna, nejdu t-talba ta' Santu Roħ ta' Kristu għaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu, ilma tal-kustat ta' Kristu, passjoni ta' Kristu, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tijek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, mill-ladu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli ġew waħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin infaħrek għal dejjem. Nitolbu qarbinna mulej bis-sagramentijek biex bih nieħdu saħħitna, għamel li noħorġu dejjem rebbieħa fuq il-qer kollu tal-għadu
kif tajt l-għajnuna lil Sant Anton Abbati kontra is-setat tad-dlamijiet bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapini Sultana tal-Familja, ħarstna fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba. Madonna Tapini